Wara li fit-tmiem il-ġimgħa is-Sindku u l-Viċi Sindku ta' San Ġiljan pruvaw jitfgħu fuq tal-ħwienet id-diżastru u l-ħmiġ li kien hemm is-Sibt filgħodu wara l-festa ta' San Patrizju, dawn tal-aħħar reġgħu wieġbu permezz tal-avukat. Sostnew li kienet l-inkompetenza tal-Kunsill Lokali u min jamministrah li wassal biex is-Sibt filgħodu iż-żona tal-Bajja ta' Spinola San Ġiljan sebħet inkallata. Fi kliephom dan sar għax it-tmexxija tal-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan rid jaqdi individwu partikolari. Filip Fenek mill-GRTU ukoll kellu kliem iebes għas-Sindku ta' San Ġiljan meta intervjena fil-programm One News Breakfast. Illi aħna ma kellniex bżonn mis-Sindku biex jgħidilna biex innatfu, jiġifieri qabel ma daħħal dal-persuna li kien jorganizza dal-one-off. Il-bars kienu lesti, konna diġà qegħdin niġbru l-flus aħna biex inkunu nistgħu nagħmlu it-tindif neċessarju kullum kien, imma mbagħad meta s-Sindku qal li qed jaċċetta dal-event biex ikollu l-flus biex inaddaf, hemmhekk naturalment, u mbagħad hemmhekk inqala l-inqala u morna l-qorti. L-operaturi ta' Ryan's Pub, Tigulio Complex u Saddles Bar qalu li l-iskart li refera lih il-Viċi Sindku ta' San Ġiljan u ta' dawk li taw il-permess l-istess Kunsill Lokali kmien il-ġimgħa filgħodu. Dan l-għada li l-qorti waqfet pjan ikbar tal-Kunsill immexxi mis-Sindku Guido Dalli li kien se jpaxxi kumpanija li ġieli għamlet xogħol għall-Partit Nazzjonalista. F'sentenza jibsa, il-qorti qalet li m'hemmx trasparenza u saħansitra bbatet il-każ għand il-Kummissarju tal-Pulizija. Filip Fenek żied jgħid ukoll li dak li organizza l-Kunsill Lokali kien nieqes minn diversi aspetti. Però wieħed jinnota li dak li trat li ġie kien propju minn dawk il-one-off kiosks li ħareġ ukoll li kien hemm xi 4 kiosks. Rajtu tittara l-mod jiġifieri għaddiju health and safety vuol fej l-istabilimenti jridu jżommu mal-compliance, hemmhekk ejja ħammorru. Intant, permezz tal-avukat, is-sidien tal-ħwienet qalu li se jżommu lill-Kunsill responsabbli għad-danni li sofrew permezz ta' permessi abbużivi li ħareġ l-istess Kunsill.